Il-lokalità tan-Naxxar jistħoq ilha Kunsill Nazzjonalista ħalli l-ħidma mwettqa f'dawn l-aħħar 5 snin titkompla għal ġid tar-residenti kollha. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt walkabout fil-lokalità tan-Naxxar fil-preżenza wkoll tal-kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Francis Zammid-Dimek u Roslyn Borg Knight flimkien mal-kandidati għall-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali tan-Naxxar. Waqt iżjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista kellu ċans jiltaqa' ma' numru ta' residenti u sidien tal-ħwienet li tkellmu miegħu dwar l-andament tax-xogħol u ddiskutew il-proposti li jistgħu jgħinu biex il-kummerċ jitjieb. Dwar in-Naxxar, Adrian Delija qal il-Kunsill Lokali ħadem bla waqfien biex jissebbaħ il-lokalità. Elenka numru ta' proġetti li twettqu mill-Kunsill, fosthom tisbieħ ta' ġonna u tranġar ta' toroq, kif ukoll proġetti oħra li lan tagħhom kien li titjib il-kwalità tal-ħajja tan-Naxxarin. Kien għalhekk li appella lill-Gvern biex ma jkaxkarx saqajh fi proġetti li qed joħolqu bosta inkonvenjent lir residenti, fosthom il-proġett marbut mar-roundabout fid-daħla tan-Naxxar. Adrian Delija tenna l-appell lir residenti tan-Naxxar biex fl-elezzjoni għall kunsilli lokali jagħtu fiduċja lil kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista. Il-commitment tal-Kunsill Lokali tan-Naxxar hu li bħal dejjem maġġoranza nazzjonalista kapaċi tkun fundamentali biex nibqgħu ntejbu lejxin il-kwalità tal-ħajja tar-residenti ġewwa din il-lokalità. Ejnuna ħalli wara l-25 ta' Mejju in-Naxxar nibqgħu nsebħuh. Din il-walkabout saret bħala parti mill-kampanja l-elezzjonijiet tal-25 ta' Mejju.